Pratikament id-dajsa għalla volja forsi qed nibniha waħda kien hemm involuta ħafna nies fiha, għax fil-verità biex l-aġbor l-ammont ta' fliexken li kelli bżonn l-għajnuna tan-nies, fl-istess ħin għajnuni biex forsi nsib ċertu pars li ma stajtx insib li dal-żmien dal-aħħar qegħdin niskarsaw ma dakx insibhom fit-triq għax immorru għal scrap material u ħafna affarijiet hekk. Meta ġejt biex nibni d-dajsa bdejt nibża li minn issa naqqas fliexken ammont ta' fliexken biżżejjed, imma sempliċement saqsejt il-sħabi u barra li mhux biss li xbart il-fliexken li kelli bżonn, imma xbart ħafna aktar żejjed. Ir-raġuni li għalfejn nuża dal-fliexkun tal-plastiku li huwa materjal ħafif, ħassibu ħafna u riċiklabbli. Għalhekk prattikament fuq it-tema ta' dis-sena li rridu nużaw mill-inqas 80% tad-dajsa tkun riċiklata, il-fliexkun tal-plastik kien il-materjal ideali li rrid nuża. Bħala teknika provajna nagħmlu kemm jista' jkun sempliċi possibbli. Fis-sens li tużaw pedali ta' rota, kien hemm bżonn forsi ntuża tejp, bħala rbit boldijiet u viti li ġifieri li tista' ssibhom minn kull imkien. Bħala messaġġ hemm iktar minn wieħed minnhom huwa li fliexkun tal-plastik huwa riċiklabbli, ġifieri inti responsabbli għalih jekk tarmihx il-baħar jew kellha tirriċiklax kif suppost, ibżgħu għall-ilma għax l-ilma huwa skars hawn Malta, u t-tielet wieħed huwa kuraġġ għax fil-verità l-għajnuna ħassik minn barra. Din hija t-tieni darba li ħaneħu sem fit-tieqliqa tal-iqum, bid-differenza ta' sentejn ilu jiena provajt nuża kemm jista' jkun mill-inqas materjal possibbli, sempliċement biex id-dajsa tiħfif u fl-istess ħin nuża inqas materjal li finalment irrid niġi niddisponi minnu. Bis-saħħa hekk id-dajsa ħfiefet u awtomatikament meta tiħfief suppost għandha tgħin iktar fit-tiġrija. Hija xi ħaġa li hija nirrakkomanda ħafna għax hija xi ħaġa ta' challenge u sabiħa, esperjenza sabiħa.